Is-saħħa se tkun priorità għal Gvern Nazzjonalista u importanti li l-privat u s-servizzi pubbliċi fis-saħħa jaħdmu flimkien biex joffru l-aħjar servizz possibbli għal Maltin u l-Awċin. Hekk sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg waqt żjara li jagħmel fl-Isptar Da Vinci f'Birkirkara fejn kellu l-opportunità jara wħud mill-faċilitajiet ta' dan l-isptar fosthom il-Kamra ta' Radjoloġija, il-Laboratorju u s-servizzi tal-MRI. Matul din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista ltaqa' mad-dirigenti ta' dan l-isptar fejn ġie diskuss fost oħrajn il-pressjoni fuq is-servizzi tas-saħħa, l-investiment li qed isir u s-servizzi li qed jingħataw il-pazjenti ta' dan l-isptar privat. NetNews tkellem mal-kap eżekuttiv tal-Isptar Da Vinci Pier Vassallo illi semma l-investimenti li sar fl-aħħar snin fil-privat u dak li qed joffru. Noffru s-servizzi kollha li pereżempju jekk jidħol pazjent hawnhekk jidħol fl-emerġenza tagħna u għandu bżonn X-ray, għandu bżonn ultrasound, għandu bżonn lab test pereżempju jew inkella għandu bżonn speċjalista nistgħu aħna għandna hawnhekk jaħdmu 110 speċjalisti hawnhekk f'fields differenti, għandna l-laboratorju biex jissapportja wkoll, għandna l-pharmacy tagħna, għandna operating theatres, ġifieri huwa sptar li jkopru l-maġġoranza tal-bżonnijiet tal-pazjent. Intant f'kummenti li tal il-NetNews il-kap tal-Partit Nazzjonalista Elix Borg tenna kif fis-settur tas-saħħa jeħtieġ aktar investiment u spjega li jemmen ħafna fi ħtieġa li jkun hemm ħidma koordinata bejn il-privat u s-settur pubbliku għaliex dan żgur ikun ta' benefiċċju għal poplu Malti u Awċi kollu. Rajna il-viżjoni tagħhom, rajna tip ta' investiment li jagħmlu x'investimenti qed iħarsu biex jagħmlu il-qudiem u mbagħad aħna minn ħadan ovvjament urejnihom il-viżjoni tagħna fis-settur tas-saħħa fejn aħna rridu naraw illi l-privat mhux biss nużawh bħala crisis management imma li jkun parti mill-viżjoni tagħna tas-saħħa illi lill-pubbliku lill-privat aħna naqduhom flimkien sabiex inneħħu dik il-pressures li hemm fuq is-servizzi tas-saħħa tal-pubbliku. U għalhekk nemmnu li kien nimxu b'din is-sistema, is-servizzi tas-saħħa f'pajjiżna jistgħu jkunu ħafna aħjar u jkollna servizzi aktar effiċjenti u jkomplu il-privat jinvesti sabiex naraw iktar li s-servizz tas-saħħa anke fil-privat ikompli jikbar aktar f'pajjiżna. Matul din iż-żjara l-kap tal-Partit Nazzjonalista kien akkumpanjat mix-Shadow Minister għas-Saħħa Stephen Spiteri, ix-Shadow Minister għall-Kura Primarja Ian Vassallo kif ukoll il-kandidat tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni ġenerali Paul Mazzola.